l-isfida li saret il-Ġesù fil-passaġġ tal-adultera hija pratikament l-istess li tiġi wkoll fuq Pietru. Għaliex jekk tiftakru l-Fariżej u l-Iskribi jikkwotaw il-liġi ta' Mosè. Mosè fil-liġi għalilna li din il-mara għandha titħaġġal. Inti x'tajt? Pietru u affaċċat ukoll mill-liġi dwar l-ikel impur u mhux impur, dwar l-istedina li tiġi minn bniedem pagan u liġi li kienet tipprojbilu fi fatt kif jasalan Kornelju jgħidlu jiena skont il-liġi tal-lut ma nistax nidħol għandek. U hemm protagonista kontinu fil-kapitlu 10 tal-Atti tal-Apostli huwa l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu li illumina lil Pietru, l-Ispirtu Santu li illumina lil Kornelju, hemm isu dirigent, direttur ta' din il-laħ. Impressjonanti din il-ħaġa, nistiedinkom li terġgħu taqraw il-kapitlu 10 tal-Atti tal-Apostli. Il-kummentarju li jagħti l-Papa Franġisku fuq huwa profond u tagħmin anke jaqra dak li jgħid il-Papa. Ma meta taqra t-test tirrealizza li hemm dan il-protagonist, l-Ispirtu Santu. Li jitkellem mod li jagħti kuraġġ u viżjoni daw lil Pietru biex imur li l-hemm mill-liġi, mill-hemm mis-sikurezza li kienet tagħtih il-liġi. Aħna nafu x'għandna nieklu u nafu x'm'għandniex nieklu, isu hemm xi dietitian li jgħidlek, u anke lil min niżżur għand min tmur. U daw il-ħitan kollha jaqgħu idubu. Quddiem is-sejħa lil Mulej jagħmel li ħaddan lil ġnus. Minnu Kornelju meta Pietru imur għandu jintefa quddiemu, kważi jipprostra ruħu quddiemu. U Pietru jgħidlu, u minn hemm jiena bniedem ukoll. Jiena bniedem ukoll. Kemm tkun ħaġa sabiħa li waqt li qed nikkonfrontaw ruħna ma' diversi realtajiet li forsi f'xi manwal mhumiex skont ir-regola nirriflettu wkoll fuq l-identità profonda tagħna ta' bniedmin.